L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nagħti merħba speċjali li żgħażagħ li llum se jirċievu l-griżma tal-isqof dan il-jum solenni tal-Għid il-50. Dak li ġara fuq l-Apostli fl-Għid il-50 eżjieħ żgħażagħ se jiġri fuqkom ukoll. Mhux biex forsi konna rieħ qawwi jew inkella jidhru lil sna tan-nar, imma l-importanti li fil-qalb tagħkom tirċievu dan id-don li tinduna bih bil-paċi li jkollok f'qalbek. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra ta' dnubietna ta' kemm il-darba qalbna laqni għal mulej. Il-ħnina tiegħu terġa' tiftaħ beraħ il-bieb tal-qalb tagħna. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Neħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Adoramus te.
expera. Nitolbu. U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum intqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwa pid-doni tal-Ispirtu Santu fuq id-dinja kollha minn tarf għall-ieħor. U għamel li issa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal il-jum l-Għid il-50, huma kienu wkoll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tariq qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin u derulhom ilsna qishom tan-nar li qasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew ukoll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'liesna oħra skont l-Ispirtu l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Ġerusalemm kien hemm xi ħut nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli nstema' dan il-ħoss ingabret kontra kbira. Ukoll imgħawdin għax kien kull wieħed minnhom kien jisma'hom jitkellmu bl-ilsna tiegħu mimluqin u mistaġbin. Bdew jgħidu dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex ukoll ta' Galilea. Mela kif kull wieħed minna qiegħed jisma'hom jitkellmu bl-ilsien l-art twelidu, Parti Medin u Elamin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, mill-Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Pamfilja, mill-Eġittu, mill-ħawi tal-Libja madwar Ċirene. Nies li ġew minn Ruma kemm Lut u kemm proselyti oħrajn mill-Kreta u Arab aħna wkoll qegħdin nisimgħu
nismawhom jixxandru bl-isna tagħna il-ġebujiet ta' Alla. Il-kelma ta' Mulej. Birek Mulej. Birek ruħi tiegħi lil Mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek Mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġed il-wiċċ tal-art. Jibqa' seħħ il-Mulej għal dejjem, jifraħ il-Mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għanja tiegħi għax jiena fil-Mulej l-għena tiegħi. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux joġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jammar fikom għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu u ħajjitkom minħabba il-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għall-ħajja ukoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Hekk mela, ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem, għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu, imma jekk tmewtu l-emin tal-ġisem bl-Ispirtu tgħixu. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma ulied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jixed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu, la darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu inkunu glorifikati. Il-kelma tal-Mulej. Spiritu Santu, ejja fina
raġġ ta' dawl għaddis għatina, xerdu fruħna mismewit, o missier il-foqra tijek, inti ġib id-doni miegħek, ta' nibdawlek għal-pluliet. Inti laqwa faraġ tana, fikkulena xħin tkun mana, tħossok fewġa ħelwa r-ruħ. Fil-ajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wis trażżanna, mill-għajnejn tixxotta dmuħ. O dawl ħini ta' qdusija, nitolbuk li bik mimlija tkun il-qalb ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li jmexxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fl-emil. Naddaf kull fejn hemm id-dbajja, fejn hemm nixfa reġġa l-ħajja, lil miġruħ għatieħ fejqan. Rattab fina l-ebusija, għati lil-berdin bżulija, ejn fit-triq lil min beżan. Għati s-seba doni tiegħek lil min jimxi fidil miegħek u li fik jistrieħ kull ħin. Għati il-kull virtu sabiħa ħlas ta' salvazzjoni sħiħa. Għati l-ġenna lit-tajbin. Amen. Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi u jien nitlob lill-Missier u jibatilkom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kenti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur, l-Ispiritu Santu, li l-Missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom.
il-kelma tal-mulej. Iqumu bil-wieqfa dawk li se jirċievu s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Missier, omna l-Knisja mqazza titolbok tagħti s-sagrament tal-Griżma lil dawn ħutna insara mamdin biex isiru membri adulti tal-poplu ta' Alla. Taf jistħoq ilhomx Aħna l-kappillani tagħhom u dawk kollha responsabbli mill-formazzjoni tagħhom għamilna ħilitna kollha biex huma jitħejjew sewwa ħalli jirċievu kif jixraq is-sagrament tal-Griżma. Għalhekk nistqar li jistħoq ilhom jirċievu dan is-sagrament. bil-għajnuna ta' Alla u tas-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu, noddu lil dawn ħutna mal-membri adulti tal-poplu ta' Alla. Ngħidu flimkien inroddu ħajr lil Alla. Poġġu bil-qiegħda eżis. Żgħażagħ. Uħud minnkom raw il-kelma tal-Alla llum. Fl-ewwel qari kien hemm ħafna istmijiet strambi li nisimgħuhom darba fis-sena u mbagħad ninsawhom. Huma l-ismijiet ta' ħafna pajjiżi anke il-bogħod mill-Mediterran li kienu f'Ġerusalemm fajt il-50 jum wara il-qawmin ta' Ġesu mill-mewt u li l-Apostli tarfulhom l-ewwel bxara. Ġesu ta' Nażaret miet, Ġesu ta' Nażaret qam il-mewt. U għamluh b'kuraġġ kbir. Dan il-kuraġġ kien ġej mill-Ispirtu Santu li intom se tirċievu bis-sagrament tal-Griżma dalgħodu. Jiena nixtieq naqsam magħkom ħsieb ċkejken li huwa meħud mit-tieni qari li waħda minnkom rat. Meħud mill-littra li San Pawl bat li Rumani, nin-nies ta' Ruma, 2000 sena ilu kważi. U jgħidlek, ħalli nfakkarkom x'qalet waħda minnkom, ma nafx jismek imma mbagħad dalwaqt insir naf ismek meta nagħmilek il-Griżma inkun naf x'ismek. Intom isemgħuni sew, mhux il-kliem tiegħi, kliem ta' San Pawl. Intom ma rċivejtux l-Ispirtu li wassalkom għal-jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża'. Imma rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi li bih aħna ngħidu, anzi nistgħu ngħidu, Abba Missier. Ħanispjegajilkom dis-sentenza ta' San Pawl. Ma San Pawl qed jgħidilna, isimgħuni sew. Hemm spirtu fid-dinja li għamlek il-sir. Ħanatikom eżempju. Jekk żagħżugħ jaqa' fil-vizzju ta' droga, dak inħakem minn spirtu li jagħmlu il-sir, skjaf.
Jekk ma jħux id-droga jibda jiġu ħafna l-istonku tiegħu, jibda jħossu muġuħ għax bil-forsi irid jieħu droga. Ifaqqar lill-ommu l-missieru lilu nnifsu, jitlef ġieħu, mhux kapaċi jaħdem, mhux kapaċi jiżżewweġ. Ara kemm għawġ għax waqa' l-sir tal-ispirtu li waslu għal-jasar. U hekk jerġa' jaqa' fil-biża', il-biża' minnu nnifsu minn ħaddieħor u anke minn Alla jekk jibqa' jemmen għax kultant wieħed jitlef fil-fidi wkoll meta jkun muġuħ ħafna. Illum dak li se tirċievu intom qed tisemgħuni huwa l-ispirtu tal-libertà vera. Dak li għamilkom uliet il-missier fit-talba li għallimna Ġesu, għallimna ngħidu lill-Alla missierna li inti fis-smewiet. Papà, Abba, dan hu l-ispirtu li se tirċievu. Jekk intom tobdu lill-ispirtu tal-mulej il-kmandamenti tiegħu, intkom tkunu ħielsa minn ħafna għawġ, ħielsa biex tħobbu verament lilkom infuskom, lil min tixtiequ tħobbu, u forsi anke tiżżewġuh jew tiżżewġuha, lil uliedkom, lil ġenituri tagħkom, tkunu preżenza sabiħa fis-soċjetà. Mela l-ispirtu jagħtina x'jagħtina? L-ewwel nett l-aħwa jagħtina ħafna paċi fil-qalb. Ħanatikom eżempju ieħor ta' wieħed li huwa mjassar. Ikun hemm xi ħadd li jobod lil xi ħadd ieħor. Jobodu għax jgħira għalih jew għax għamillu l-ħsara. Huwa wkoll min jobod waqa' l-sir tal-ispirtu tal-jasar. Ma jibqax ikollu paċi, kollox jara ħażin. Min għalih jitbissem biex jagħmel show, imma fil-paċi tiegħu, fil-qalb tiegħu m'hemmx paċi iżjed. Tilef l-aqwa ġid ħuti. Min jitjassar mal-mibeda, jew mal-ejra, jew mar-rabja, u għallu f'qalbu m'għadux isaltan l-ispirtu tal-mulej. Intom illum eżiż żgħażagħ tridu tagħmlu għażla, għamluha din l-għażla. Minkejja d-djufija tagħna ejjew nażlu lill-mulej li jagħtina l-libertà vera. Ejjew niċħdu l-ispirtu li wassalna għal-jasar. U jekk aħna wlied għax il-mulej ngħidulu Abba, Papà, Daddy, aħna wkoll werrieta, aħna se jkollna l-wirt li wedna Ġesu, werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu. La darba aħna mbagħtu miegħu wkoll inkunu glorifikati. Ħanatikom eżempju ieħor, mod speċjali min iħobb jilgħab il-futbol. Inti tkun qed tilgħab il-futbol ma' sħabek mhux se jixtruk għalkemm kultant anke fil-lopek taċċajt nagħmluhom daw il-ħmerijiet. Imma natukat inti ssir futboler famuż. U jiġi xi ħadd jgħidlek inwedek ballaliri imbasta dik il-logħba tagħmilha kif irrid jien għax jiena labtom il-flus u rrid nirbaħ u nagħtik biċċa minnhom ħatrebbaħni bir-riżultat li rrid jien. Inti kont plejer famuż, imma jekk iċċedi għal dit tentazzjoni titlef ġieħek, titlef il-karriera,
u għabli tmur il-ħabs ukoll. Biex tkun onest, titbati għax inti tgħid jiena jagħtini 20,000 euro nibda nħallas l-ewwel down payment tal-BMW sabiħa jew tal-Mercedes xi trid. Kulħadd jibda jħares lejja kemm għandi karozza sabiħa, mhux aħjar ninxtara ħajkolli l-flus. Biex tkun onest, tittajt le. Biex tkun onest, trid bati. Għax id-batija tan-nisrani mhux biex jaqtawlek rasek biss. Id-bati biex tkun onest. U San Pawli jgħidilna l-aħna nbatu miegħu inkunu wkoll glorifikati miegħu. X'inhi dil-glorja? Tibda minn hawn bil-paċi li jkollok f'qalbek. Għax dak il-plejer li ma nxtarax meta jagħti il-ħobs lill-uliedu qed jiekol ħobs imbierek. Imma l-plejer li nxtara il-ħobs li jagħti lill-uliedu huwa bil-velenu. Intom se tagħmlu għażla llum. Li meta tikbru manke minn issa qabel tiddeċiedi tajt lilek innifsek il-mulej xi jrid. U jekk inti fil-qalb tiegħek tkun taf it-tweġiba xi jrid il-mulej u tażilha, nassigurak qalbek ton fil-paċi u l-ħobs li tiekol ikun imbierek. It-tfal iqumu bil-wieqfa. Issa tfal, se nitlobkom tiċdu lix-xitan u tirrisponduni iva niċħad, imma irrid nismakom. Anke il-parrini u l-ġenituri u sħabkom iridu jisemgħukom. Vetu ritajtu meta tagħmlu, mhux twersqu, imma almenu nisimgħukom. Tiċdu lix-xitan u l-emil u l-qerq kollu tiegħu. Iva, niċ. Issa se nistqarru l-fidi tagħna, allura għal-domanda tiegħi mhux il-kappellan jirrispondi, intom se tgħidu iva nemmen. Temnu f'Alla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art? Bravi. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u jgħid fil-lemin tal-missier? Temnu fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li b'mod speċjali llum se jingħatalkom bis-sagrament tal-Grisma kif ingħata lill-Apostli narajt il-50. Temnu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Din hija l-fidi tagħna. Din hija l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru Ġesu Kristu Sidna. Amen. Puliet eżis nitolbu lill-Alla l-missier li jista' kollox għal dawn l-uliet adottivi tiegħu li fil-Magħmudija diġà twildu mill-ġdid għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuh biex fit-tjiba tiegħu isawwa fuqhom l-Ispirtu Santu ħalli wettaqhom bil-kotra tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu
jagħtihom xepp sħiħ ma' Kristu li ben ta' Alla. Sa nixtieq li iqumu wkoll il-parrini u peress li se nitolbu ħafna l daw iż-żgħażagħ ħudu idejn il-filjozzi tagħkom, eżis parrini, hekk. Għax se nitolbu ħafna l-jom, se nagħmlu mument ta' silenzju anke il-ġenituri u l-ħbieb biex nitolbu ħafna l-jom. U Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu. Inti tajt wel il-ġdid lil dawn il-qaddejja tiegħek mill-ilma u mill-Ispirtu Santu. U ħlisthom minn dnubithom. Ibgħat fuqhom l-Ispirtu Santu, id-difensur. Għatihom l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tax-xjenza u tal-pjetà. Imlihom bl-Ispirtu tal-biża' tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
San Pawl jgħidilna li aħna lanqas biss nafu nitolbu kif imiss imma huwa l-Ispirtu Santu li jidħol għalina fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Imqanqlim dan it-twemmin inwieġbu wara kull talba, Spiritu Qaddis mulej li tagħti l-ħajja dawwalna bid-dawl tiegħek. Talbiet tal-interċessjoni. Spiritu Santu, seddaq il-Knisja biex taraf taqra s-sinjali ta' żminijiet u tfittex dejjem modi ġodda kif twassal il-bxara tajba lill-ulieda u lill-bnedmin tar-rida tajba. Nitolbu. Spiritu Qaddis mulej li tagħti l-ħajja dawwalna bid-dawl tiegħek. Spiritu Santu, wettaq laqda bejn il-knejjes insara biex f'merla waħda narfu naħdmu flimkien għal-miġja tas-saltna Talla. Nitolbu. Spiritu Qaddis mulej li tagħti l-ħajja dawwalna bid-dawl tiegħek. Spiritu Santu, ħollilna wkoll minn dak kollu li qed iżommna milli nwettqu l-vokazzjoni tagħna u saħħaħ fina l-fidi. Nitolbu. Spiritu Qaddis mulej li tagħti l-ħajja dawwalna bid-dawl tiegħek. Spiritu Santu, aħna tempju tiegħek, għatina l-issem tagħna fil-misteru tal-għid, ikun ta' tifħir xieraq lill-Alla l-Missier. Nitolbu. Spiritu Qaddis mulej li tagħti l-ħajja dawwalna bid-dawl tiegħek. Spiritu Santu, birek lill-Arċisqof, lill-isfijiet, lis-saċerdoti u daw kollha li qed jaħdmu fil-għalqa tiegħek. Għatihom il-kuraġġ biex ma jibżawx ixxandru l-verità. Nitolbu. Spiritu Qaddis mulej li tagħti l-ħajja dawwalna bid-dawl tiegħek. Spiritu Santu, illum inżilt b'qawwa speċjali fuqna u koll irċevejna s-sagrament tal-konfirmazzjoni. Kompli ħarisna u birek ukoll il-kappillani u l-katekisti ta' dawn l-4 parroċċi li b'tant għoża wasluna aktar qrib tiegħek. Nitolbu. Spiritu Qaddis mulej li tagħti l-ħajja dawwalna bid-dawl tiegħek. Missier Qaddis ibnek Ġesu Kristu tagħna bħala l-aqwa don l-Ispiritu Qaddis tiegħu biex jaqadna f'ġisem wieħed, għajna biex dejjem nosu dan ir-rigal u nagħmlu frott ġeneruż ta' evanġelizzazzjoni u qdusija bi Kristu sina.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li kif wedna ibnek, l-Ispirtu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħina tiegħek jarrafna il-verità kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inrodulek ħajr. Għaxin biex ittemm il-misteru tal-għajt, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom muliet adottivi tiegħek u seħibthom ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tali l-ġnus kollha biex jarfu lil Alla u waqqad ċirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek.
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex binraj ħibati bħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħu. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sepp tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-aqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Paċi, Eccellenza.
danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn. Nixtieq nafdakom jekk joġobkom lill-quddisa tal-11 se ssir fl-oratorju. Il-quddisa tal-11 se tkun fl-oratorju. The 11 o'clock mass will be in the oratory. Thank you.
tilajn in-nies għandek hemm liħor hemm il-kappellan. Nitolbu. U Alla inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek, ħares fiha l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fiha id-don tal-Ispirtu Santu li sawwaqt fuqha u jkotrilha l-frott tal-fidwa ta' dejjem, l-ikel spiritwali li bih tajjixha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Niberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Item issa est, alleluia. Issa ħanieħdu il-grupp foto, it-tfal biss mal-Arċisqof u mal-Kappillan tal-parroċċa tagħhom. Nibdew minn tan-Nazzarenu. Però xieraq ngħidu grazzi lill-Arċisqof u l-Kapitlu tal-li bħal kull sena jaċċettawna hawnhekk għall-Grisma.
pero xieraq nagħtu ċabċipa lill-Arċisqof illum feluq sminu